Dan il-pajjiż jista' jikber b'mod sostenibbli bil-proġetti fost oħrajn ta' enerġija rinnovabbli permezz ta' żoni ekonomiċi esklusivi waqt li se jwessa il-potenzjal ta' pajjiżna. Dan intqal mill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela waqt intervista fuq One Radio meta kienet jitkellem fil-kuntest li ftit tal-jiem ilu tnieda dokument għal konsultazzjoni pubblika li bih pajjiżna se jkollu l-ewwel politika nazzjonali għal ġenerazzjoni ta' enerġija nadifa fuq il-baħar. Dan il-pajjiż li jkun wieħed li jkompli jikber b'mod sostenibbli u dawn huma l-proġetti illi pajjiżna jista' jibqa' bihom jikber b'mod li huwa wieħed sostenibbli li ma jabbux l-infrastruttura tal-pajjiż jew l-art tal-pajjiż b'aktar piżijiet milli huwa meħtieġ Malta li jkollha enerġija nadifa bi prezzijiet li jkunu sostenibbli. Il-Prim Ministru sostna li l-għajnuniet prinċipali ta' dan l-investiment huma li titwassal enerġija nadifa, stabilità fil-prezzijiet u garanzija tal-provvista tal-enerġija. Dan l-investiment se jkun wieħed li jaħseb fit-tul hekk kif pajjiżna se jilqa' għall-isfidi fil-ġejjieni. Dr. Abela saħaq ukoll kif biex jinħolqu dawn iż-żoni bħalissa quddiem il-Parlament tresqu 39 emenda u inizjattivi oħra. Hawnhekk il-Prim Ministru sostna li r-Reġjun tal-Mediterran se jkun mexxej fis-settur tal-enerġija nadifa anke kif qablu il-Ministri tal-Enerġija tan-Nofsinhar tal-Ewropa f'Mejju li għadda f'pajjiżna. Il-Prim Ministru sostna li żjarat li kellu fil-Libja u fit-Tunezija kienu importanti biex dan l-investiment ikun jista' jsir. Saqsejna lil nfusna domanda. Dal-pajjiż jista' jaffordi għal ekonomikament jieqaf jikber? U r-risposta ċara għal dak kienet le. Għaliex fil-mument li inti tmur fid-direzzjoni li ekonomikament tgħid jien ma rridx nibqa' nikber iktar, allura jkun ifisser illi l-pajjiż qabad it-triq lura. Dik ma rridu għal ħadd, ċertament ma rridux għall-poplu tagħna xi jekk il-pajjiż jaqbad it-triq lura jkun ifisser il-kwalità tal-ħajja tal-poplu tagħna qabdet it-triq lura. Il-Prim Ministru tenna li b'dan il-mod għall-ewwel darba Gvern Malti qed iħares lejn żoni barra it-territorju Malti.